L-attivitajiet li kienu meħejjin għar-rally tas-Sibt fil-Valletta Waterfront biex jimmarkaw is-6 snin ta' Robert Abela bħala Prim Ministru mexxej Laburista se jgħoddu wkoll għal dak li issa se jittella nhar il-ġimgħa li ġej 16 ta' Jannar. Fl-isfond li d-data u l-post oriġinali tar-rally mtella mill-Partit Laburista inbidlu minħabba l-maltemp. Il-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba spjegat li issa l-attività se ssir fil-kumpless sportiv tal-Kottonera mis-7 ta' filgħaxija l quddiem. Itennit li mill-ispettaklu xejn se jinbidel b'diversi prestazzjonijiet minn artisti u mużiċisti lokali taħt il-produzzjoni ta' Kevin Abela. Mal-mikrofonu ta' One News Saliba komplet tisħaq li qabel l-attività li se tilħaq l-qofol tagħha propju bid-diskors tal-Prim Ministru se jkun hemm żewġ baskets analizzati mill-fera taż-żgħażagħ Laburisti bis-sem ta' DJs rinomati li jitilqu minn żewġ rotot, waħda mit-Tramuntana u l-oħra minn nofsinhar. Għal din l-okkażjoni wkoll qed jiġi organizzat it-trasport mill-kumitati lokali kollha kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Fl-aħħar Saliba għaddit l-appell tagħha biex il-poplu Malti u Għawċi jattendi biħġaru u jiċċelebra s-6 snin ta' tmexxija qlija ta' Robert Abela. Il-ġimgħa għandna nkunu hemmhekk biex nuru appoġġ il-Prim Ministru għal kisbiet li saru f'dawn l-aħħar 6 snin, aħna risposta nagħtuha billi kollha f'daqqa ħankunu hemmhekk mhux biss illi ħankunu qegħdin naraw ukoll x'għandu xi jgħid il-Prim Ministru dwar dawn il-kisbiet illi saru, iżda wkoll x'għandu ippjanat għaż-żmien li ġej. Għaldaqstant nistieden li kulħadd ikun magħna f'din il-festa kbira li din inħejju bħala Partit Laburista l-ewwel attività politika din is-sena.